tal-li l-darbohra ġajt n-naqatmana biex nitkellmu aktar dwar il-fitness. Kif inti? Tajjeb ħafna, intom kollox sew? Aħna kollox rajt? Tajjeb. ċħan niddiskutu interessanti l-lum. Mela, l-lum interessanti ħafna fil-fatt. Ġejt bidejja diskutu tema ta' żbalji komuni li jagħmlu anka dawk in-nies li jisuruhom bħala healthy. Mela minn ċertu surveys li saru, intervistaw ftit nies, insomma ftit nies mhux ħażin kien sample daqsxejn kbir, fej qalulhom inti tikkonsiderarek bħala healthy, iva jew le, u min niżel bħala iva, ħareġ li kien hemm numru ta' żbalji komuni li kienu qed isiru ta' kuljum, tajjeb, illi avolja huma affarijiet li tqisu unhealthy jagħmluhom anke n-nies li huma healthy. Sa meta ngħidu kelma healthy ġifieri l-mod kif nieklu jew anke jekk inkunu xfit jew le. Tajjeb ħafna, mela l-kelma healthy tant hija vaga, ġifieri llum il-ġurnata x'inhu healthy. Hawn min jgħidlek li tiekol ċertu frott, biss mhuwiex healthy għax forsi jkun modifikat fil-laboratorju, eċetera, eċetera. Jiġifieri it-terminu preċiż ta' healthy huwa xi ħaġa wiesa ħafna. Aħna aktar qed niffukaw illum fuq xi ħaġa fuq prinċipji bażiċi tajjeb li rridu naraw li anke qed nagħmluhom aħna nqesu ruħna li aħna healthy. U wieħed mill-ikbar żbalji li jagħmlu anke tip ta' nies li huma healthy huwa fil-fatt li ma jorqdux biżżejjed. Mela, sabu li ħafna nies jorqdu inqas mill-ammont ta' sigħat rikomandat. Tgħidli x'inhu n-numru li suppost norqdu. M'hemmx is-suppost, però jvarja anke bl-età. Pereżempju naraw it-trabi li jorqdu ħafna sigħat. Iktar ma nikbru, tipikament inqas ikollna bżonn norqdu, però jkun hemm min jesaġera. Ikun hemm min jispiċċa jorqod anke inqas minn 5 sigħat kuljum, pereżempju. Li tista' twassal għal numri ta' problemi fosthom nuqqas ta' memorja, iktar ġuħ, l-għada ġifieri studji sabu li min ma jorqodx sew l-għada jiekol iktar għax jaqbdu iktar ġuħ tajjeb, inqas ħeġġa, inqas enerġija. U daw it-tip ta' problemi li huma kollha linkjati ma' xulxin illi biżmien jibdew literalment waqqawna biċċa biċċa. Naraw kemm importanti l-irqad, ġifieri ma nix inqisuh bħala ħela ta' ħin. Iżda anzi huwa tajjeb illi nistriħu sew biex ovvjament we face the day. Bżonn jus, prosit. Bħala numru l-iktar qisu target li għandna nimeraw li jkun madwar 7 sigħat u nofs minn sigħat. Hemmhekk you can't go wrong, ġifieri. Kemm jista' jkun nippruvaw insommu dak in-numru. Tant ikun diffiċli għax nafu li l-ħajja saret maġla ħafna. Iva. Nibqgħu naħdmu sa tard fil-għaxija nerġgħu nqomu l-għada filgħodu. Però kif iddiskutejna anke fil-ġimgħat li għaddew tejja prosit. Aħna rridu ngħidu isma' dak il-ħin, dak iċ-ċank ta' ħin, mhux biss jiena sibtu għall-exercise, mhux biex sibtu għal tal-familja, imma sibtu anke biex norqod, kemm importanti, għaliex? Għax ħafna nies jgħidulek jiena naħdem fil-għaxija, vera forsi ntella x-xogħol għax ħadd ma jkun qed idejjaqni, però moħħi ma tantx ikun hemm. Ikun ħin kollu qed naħseb fis-sodda u dak li s-soltu nagħmel f'sija pereżempju flax jieħod li 3 sigħat, tifiri. Dak huwa kollu ħin moħħli wkoll. Żballi ħol komuni huwa li ma nixorbux biżżejjed ilma. Komunissimo. Kulħadd jgħidilna infatti kont nitkellem ma' Rebecca l-ewwel, għall-makeup biex kemm għandu benefiċċji għal min jixrob ilma nibqgħu hydrated, għall-wiċċ, għall-fitness tagħna ġifieri huwa importanti ħafna li kemm jista' jkun nixorbu ħafna. Fil-fatt madwar 70% ta' ġisimna magħmul mill-ilma tejha, ġifieri jekk aħna ma nirreplacjawx dak l-ilma, kien ħalluh joħroġ biss bl-araq, bl-attivitajiet li nagħmlu ta' kuljum tajjeb, u ma nerġgħux indaħlu fis-sistema biżżejjed ilma, ħanħossuna aktar batuti, ħajqbadna aktar ġuħ, il-ġilda aktar ħadd titkemmex kif qed ngħidu l-għadam il-joints ħajkunu iktar fraġli, allura daw iwasslu għal 100,000 problema. Kemm darba nisma' nies li kont jagħmlu dieti ngħidulhom x'qed tagħmlu jordnu ħafna ilma. Jixorbu kważi bottil sieħ ta' ilma qabel immorru nieklu biex imbagħad ikunu jistgħu jieklu portion żgħir. Interessanti. U għal-każ li huwa tajjeb jew huwa ħażin, huwa healthy u unhealthy li nagħmlu hekk. Jiddependi, ġifieri jekk il-persuna matul il-ġurnata qiegħda tiekol biżżejjed kaloriji illi tixrob l-ilma qabel waħda mill-ikliet ħalli forsi ma jkollix dawk aħna f'nedulhom bil-Malti rokna vojta, dik hija tajba. Però ma rridux nużaw l-ilma biex aħna kemm jista' jkun ma niklux. Ġifieri ammont ta' kaloriji huwa bżonn jus. Inkella il-modes, il-burdati tiegħek ħajvarjaw daqqa jkollok update pereżempju taqbeż u tora, daqqa ħatħossok għajjina mejta, daqqa ħataħtaf il xi ħadd, daqqa għandek update pereżempju tagħmel xi exercise u dal ħafna mood swings illi in the long run jaffettwawna relazzjonijiet ma tal-familja, ma tax-xogħol, kollhom kien. Ġifieri importanti li kaloriji qed niklu biżżejjed. Però l-ilma mhux problema kbira għal ħafna minnha għax kaloriji naħseb kulħadd jipprova jnaqqashom mhux iżidna. Iva, però tiskanta kemm iltaqa' ma' nies illi daħlu f'rashom li jridu jonqsu jispiċċaw kważi ma jiklu xejn. U dik hija ħażin ukoll huwa żball
żball enormi, huwa żball enormi għax vera inti bażikament ħadd titlef ammont ta' pis f'qasir żmien, però ħassib ruħek li wara ftit ġimgħat literalment waqaf titlef dak il-pis. Issa l-għażla hija waħda, jew illi inti terġa' tnaqqas milli kelli qed tiekol, jew inkella forsi iżżid l-exercise. Issa kif tista' żżid l-exercise sejja jekk diġà ma tkunx qed tiekol biżżejjed. Saħħa u enerġija u motivazzjoni mhux se jkollok. Jiġifieri ejjew naraw li qed nixorbu biżżejjed ilma mhux biss qabel l-ikel ħalli aħna nikkontrollaw kemm nieklu, però during the day, speċjalment waqt l-eżerċizzju. Dak huwa kruċjali. Xi ħaġa komunissima llum nisimgħu bil-kelma stress. U l-famuż stress ħajġelna nieklu iktar. Tgħidli kemm faċli tgħid isma' naqsu l-istress, kif ħanaqbad innaqsu l-istress? Kemm jeżistu metodi illi jaħdulna ftit ħin teja, però in the longer run jħallulna effett vera tajjeb biex innaqsu l-istress. Wieħed minnhom huwa l-famuż belly breathing, tgħidli da xi jkun. Mela flok ma aħna nieħdu nifsijiet normali, nipprattikaw illi meta nieħdu nifsil ġewwa pereżempju, nieħduh minn żaqna. Literalment nibdew inħossu żaqna, tintela, imbagħad noħorġu nifsi jieħdu l-kantant infatti għax dak huwa nisli nħujjen meta nkun qed inkanta. Tajjeb ħafna. U helps you to relax. U dak ukoll, ġifieri l-istress huwa nuqqas ta' kalma, ġifieri inti iktar ma tħossok. Dik iċ-ċertu paniku iktar għar. Illum jeżistu varjetà kbira ta' tejjiet. It-te magħruf li jikkalmak. Avolja inti forsi qiegħda taħdem qed tieħu dak it-te li qed jgħinek biex iżżomm ċertu kontroll tal-ansjetà u tas-stress. U punt kruċjali ieħor huwa dan illi ħafna nies jaqbżuh. Ħafna nies jgħiduli nippreferi dak li għandi nagħmel nagħmlu jien milli nqabbad lil ħadd ieħor. Imma għaliex, ma dak mhux stress żejjed. Pereżempju, jekk inti hemm persuna illi għandha tfal li morru skola ma' tfal tiegħek, pereżempju, għaliex għandek inti dejjem tagħżel li twassal inti l-tfal fl-iskola meta bażikament daqqat sa twassalhom inti kemm l-tfal tiegħek kemm tal-faċċata. Carpooling, prosit, dak jifrankalna mhux bi stress ta' bil-ħaq ieħor imur iwassalhom. Imma wkoll stress ta' traffic, stress ta' ħin, kollox, ġifieri ejjew nitalmu niddelegaw. So dak kien eżempju banali. Min jgħidli pereżempju jiena inkun irrid illi naħsel pereżempju l-art kuljum u rrid nara l-għamilha jien, eċetera, eċetera. All right, forsi tajjeb li żomm l-indafa, malfej tikkawża ċertu stress fuqek meta taf illi forsi dik l-art tista' jagħmilha ħadd ieħor, jew tista' tagħmilha darba flok darbtejn. Is-stress meta jaqbad jakkumula, avolja nkunu healthy people, ħajjejna, anzi ħajkaġalna mhux ħajjejna, ħajfixkilna pjuttost, illi aħna niklu iktar, illi aħna jkollna nqas aptit nagħmlu eżerċizzju, iktar aptit li nordu, eċetera, eċetera. Mela importanti wkoll li nikkontrollaw il-famuż stress. L-aħħar mhux l-inqas, importanti ħafna ħafna, żball komuni wkoll huwa li aħna ma nżommux kontroll. Mela ħafna jaħsbu illi jekk jiena nikol healthy food, dal-healthy food nista' nikol ammont inkontrollabbli minnu, mela nikol kemm nikol chicken, tuna, ħaxix, dak nista' nikol kemm irrid. Però mhux ħandumu ma nsibu sorpriża li isma' jiena il-body fat tiegħi baqa' l-istess. Isma' il-waist baqa' l-kbir, il-hips baqgħu kbar. Għavol qed nikol healthy x'qed nagħmel ħażin. Mhix kwistjoni ta' inti kemm hu healthy u mhux healthy. Tikol imma anke kemm tikol. Ekku, mela mhux biss li tikol, imma kemm tikol minnu. Ġifieri għall-mod tal-kelma fejn jidħol fat loss, aħjar nieħu l-mod tal-kelma jiena kaxxa żgħira ċikkulata milli xi 4 tuffiħat. U hemm min jgħid allura tuffieħ iħaxxen, le, mhux kwistjoni. L-ammont kienet l-intake. Però il-kaloriji li inti ħadd minn dak it-tuffieħ kien iktar minn dik il-kaxxa ċikkulata. Issa t-tuffieħ dak il-vitamini, il-minerali, ħafna sustanzi oħrajn. U dik iċ-ċikkulata forsi tagħtek ftit. Però bħala kaloriji, ġifieri, aħna fejn jidħol fat loss jew inkella fat gain, tajjeb. It-tuffieħ peress li ħadd ħafna spiċċajt illi inti kilt iktar milli kellek bżonn. La darba nitkellmu dwar li kell. Meta inti tiekol fil-għaxija wara s-sitta, xaħna ħafna ġabbi ngħidu tikolx wara s-sitta u tikolx carbohydrates wara s-sitta, m'hemmx hops u ġin, provaw snack. Fil-verità huwa il-każ jew inkella. Mela, 99% tal-każijiet ma jkunx, diment li l-persuna ma jkollix kundizzjoni medika u hemmhekk fejn nirrakkomandawhom jitkellmu ma' registered dietitian jew ma' registered nutritionist tajjeb biex ikollhom dak il-pjan speċifiku għalihom skont id-diffikultà li għandhom. B'mod ġenerali, illi aħna nieklu l-carbohydrates wara s-sitta. Jew inkella li pereżempju
nikol, jenna faw min jgħidlek tikolx frott wara l-ikel. Dawn huma kollha myths u misconceptions li dak li jkun iktar minn xejn jorbtulu jdeħ illi jħossu restritt biex jagħmel u jimxi mal-istess erba' regoli ta' kuljum. Fil-verità studji sabu illi dak li niklu kif tkellimna teja mhux kemm il-darba nikluh mela min jgħidlek isma' bil-forsi rid nikol 6 darbiet kuljum, ħatgħinek illi inti tikol 6 darbiet kuljum jekk kilt għal mod tal-kelma 2000 kalorija kemm għandek bżonn. Però minnu sidek li dawk l-2000 kalorija minflok tikolhom fi 3 ikliet. Mhux vera illi kull darba li niklu. Kull sattej għandna niklu xi ħaġa. Jekk għal-persuna dik is-sistema taħdem u tħossa komda bil-qalb kollha, però li bil-fors nagħmluha assolutament le. Ekku, aħna nżommu kol f'moħna dawn it-tips kollha li għatittina inti Mattias minn ġimgħa l-oħra interessanti ħafna speċjalment li naqsu l-istress, norġu, niklu tajjeb, nxorbu ħafna ilma u ovvjament nagħmlu wkoll. Kollha jmissu ma' xulxin tajja, ġifieri meta tonqas l-istress awtomatikament ħatorqod aħjar, ħadkom aħjar, ħatixrob iktar. Kollox il-linkjar. Ekku, grazzi ħafna Mattias.